competizzjoni wiel Maltin. Ma tantx nistana jinkom, imma ħana raw kif ħammorru f'daw, għax qed jissikkaw, qed jissikkaw iċ-ċentarin. Ġuża taħluqa! Hello! Kif aħna ġuża dal-għodu? Mhux ħażin. Mhux ħażin, tajjeb. Ġuża dak li mbierek televiżjoni jalaquli. Ġuża. Għalaqtu li tajjeb, hej. Ġuż, wil kif inti, tajjeb. Wil kif inti. Kint tafem. Ħana raw taf x'daw. Ana ħammorru ġuża. Raw, provaw, ew. Il-barri jintrabat minn runu u. Ġuża. Dak la Morin jew x'għandek hemm saffar. Il-barri, il-kanal. Tajjeb, ma nibda kanal u barri għandna. Il-barri jintrabat minn runu u. Ġuża weħelna fuq l-ewwel waħda. Il-barri jintrabat minn runu. Inti qed tkomplemix il-qa? Inti kompleli? U jintrabat minn ximkien ieħor. Ħanajdek, trid ngħidlek bejn fejn jintrabat ieħor. X'lat? Stellux! Nalgħodu! Il-barri trabat bil-runu. Mela tiġi sekund, deċum! Ajwa! Mela, sella nikopunjaru! Ajwa! Dal-għodu ġuża bi kif ħriġt li! Mela, il-barri jitrabat minn runu! U biex le, biex minn ximkien joħor jirsiħ il-barri jissa! Xie Il-barri jintrabat minn runu u il-barri nsieħ issa. Ej mamma. Ma ta' fejx ġuż. Ġuż, tinkwetax, erġa' ġab lilni ma' grazzi ta' daħqa ġuża. Direttu, nistaw, nkomplu għaddejjin. X'inhu? Inkella tkun anfer fuq ħadd ieħor ġuża, ma nistgħux f'daw tal-qwiel. Għedlek qed jissikkawli. Jintrabat minn runu. Eh, insieħ issa l-barri, dak intrabat minn runu, issa hemm xi ħaġa oħra. Ma jiena mhux minn runu naf li qabad minn imnieħru. Minn imnieħru, ġuża se jkollna nħalluk, grazzi tad-daħqa tajba li tajtni dal-għodu għax ġibtni ganċ. Tajjeb ġuż, grazzi kompli ċemplilna forsi tirbaħ xi ħaġa. Aj, mamarelli, mor arbot il-barri, ġuża. Ċa, qalbi. Aj, mamarelli, ġuża, kif ħarġit inta. Mela, tni, wieħed, sitta. Sitta diżat, nej, tlita, sitta wieħed. ċemplu l-daħalli, komplu l-kompetizjoni tal-qwil, tal-barri, kontzenaj, tal-qwil, mela.